Fl-24 u l-25 ta' Ġunju se jkun qed jiltaqa' l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista meta se ssir l-elezzjoni għat 18 rappreżentant tal-Kunsill Ġenerali fl-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Qabel id-dat tal-Kunsill Ġenerali se jkunu qed isiru sensiela ta' assembleji reġjonali illi fihom se jkun hemm diskussjoni bejn il-kunsilliera tar-reġjun partikolari u tmexxija tal-partit. L-Assembleji Reġjonali se jsiru fil-15 ta' Ġunju fil-każin tal-Partit Nazzjonalista tas-Siġġiewi, fl-20 ta' Ġunju fil-każin tal-Partit Nazzjonalista n-Naxxar, fl-21 ta' Ġunju fil-każin tal-Partit Nazzjonalista ta' Sliema, fit-22 ta' Ġunju fil-każin tal-Partit Nazzjonalista ta' Ħaltarxin u fit-23 ta' Ġunju fis-Sub Headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'Tasanna Tawdex. Is-Sibt 24 ta' Ġunju mbagħad issir elezzjoni sabiex jintgħażlu 18 il-membru ġdid rappreżentant tal-Kunsill Ġenerali għall Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Matul din l-elezzjoni jridu jiġu eletti 6 nisa, 6 irġiel, 4 żgħażagħ u 2 rappreżentanti Awċin. Dawk interessati li jkontestaw dawn l-elezzjonijiet għandhom jiġbru u jirritornaw in-nomini mill-Partit Nazzjonalista sa mhux aktar tard mill-15 ta' Ġunju. Il-votazzjoni f'Malta issir bejn id-9 u l-5 ta' nofsinhar fid-Dar Ċentrali filwaqt li f'Għawdex issir bejn id-9 u s-sija fis-Sub Headquarters ta' Sannazz. Il-ħadd 25 ta' Ġunju jilħaq il-qofol tiegħu il-Kunsill Ġenerali fejn fid-9 filgħodu jitħabbar ir-riżultat tal-elezzjoni ta' 18 il-membru rappreżentant tal-Kunsill Ġenerali miċ-Chairperson tal-Kummissjoni Peter Fenech. Wara isiru interventi mill-Kunsilliera, replika tas-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u diskors tal-għeluq tal-Kunsill Ġenerali mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg.